Il-Partit Nazzjonalista qiegħed ifakkar il-35 anniversarju minn meta l-eks kap tal-partit Edi Fenekadami inħatar Prim Ministru ta' Malta għall-ewwel darba meta ngħata l-ġurament tal-ħatra mill-Aġent President ta' Malta Pawlu Xwiereb nhar 12 ta' Mejju tal-1987. Kiena Paul Xwiereb, Aġent President ta' Malta, bis-saħħa tas-seta mogħtin lili bl-imsemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta b'dan naħtar lill-Onorevoli Dr. Edi Fenekadami BA-LLD Prim Ministru. Il-ġurament ittieħed wara l-tliet tim qabel il-poplu Malti Wawċi wieġeb għas-sejħa tal-Partit Nazzjonalista u taħ vot b'saħħtu favur il-libertà u d-demokrazija ta' pajjiżna f'elezzjoni ġenerali li bija temm 16-il sena ta' gvern laburista, 3 leġislaturi li kienu mifnija b'korruzzjoni, biża', vjolenza u traġedji nazzjonali. Jiena Edi Fenekadami solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. Folla kbira kienet iċċelebrat ir-rebħa nazzjonalista quddiem il-Palazz tal-President fil-Belt Valletta wara li l-Partit Nazzjonalista kien ilu fl-oppożizzjoni mill-1971 anke jekk fl-1981 kiseb aktar minn 50% tal-voti. Iżda l-Partit Laburista bid-tbabiż tal-konfini elettorali ġab aktar siġġijiet. Fl-istess sena saret emenda kostituzzjonali biex min jikseb aktar minn 50% tal-voti, jekk ma jkollux maġġoranza ta' siġġijiet, jingħata siġġijiet addizzjonali biex ikun jista' jiggverna. Din ir-rebħa tal-1987 tibqa' waħda speċjali mhux biss għall-Partit Nazzjonalista iżda tinżel fl-istorja bħala waħda li wittiet it-triq għas-sewwa wara d-dalma li spiċċa fiha l-pajjiż fi snin preċedenti.